Is-siġillat ftehim bejn il-Bank Malti għall-Iżvilupp u l-Fond Ewropew għall-Investiment li se jissarraf finanzjament ta' 44 miljun euro maħsub għan negozji żgħar u medji. Matti Vjamjus, iċ-Chairman tal-Bank Malti għall-Iżvilupp Leo Brincat qal illi b'dawn il-flus in-negozji ser ikunu mejjuna fi proġetti fl-oqsma ta' sostenibilità u l-kreattività. Spjega illi spiss il-banek kummerċjali ma jopprovawx self in-negozji żgħar u medji għal dawn il-proġetti f'dawn is-setturi. Għaliex b'dan il-ftehim ksibna garanzija li tagħmel tajjeb għall-ammont kopert, allura se nkunu f'pożizzjoni li jekk jiġu ovvjament bi proġetti vijabbli li għamlu sens, inkunu nistgħu ntuhom self garantit u fl-istess ħin anke għajnuna teknika li aħna persważi li f'postijiet oħrajn hemm ċans li jsibu diffikultà. Anzi, se nkunu qed nagħmluhom daqsxejn daqqatit ukoll teknika biex niggwidawhom teknikament u fl-istess ħin se nkunu qed nagħmlu minn kollox possibbli biex il-proġetti li se jidħlu għalihom u jiġu bihom għandna, jekk jista' jkun, ikunu proġetti li mhux biss ikunu vijabbli, imma eventwalment li jistgħu wasluhom għal profitt. Meta dan is-settur normalment isiba diffiċli ħafna anke jekk akkwista l-finanzi biex jikseb il-profitti neċessarji. Għamilha ċara illi biex in-negozji jibbenefikaw minn dal-finanzjament jeħtieġ li joħorġu bi proposti serji. Imma jekk hemm operaturi fil-qasam ekoloġiku, fil-qasam ta' proġetti li ma bbażati fuq is-sustainability, mhux fuq l-isfruttament, jew mhux fuq il-spekulazzjoni. Jekk min-naħa l-oħra hemm organizzazzjonijiet li għandhom proġetti vijabbli fil-qasam kulturali fejn huwa diffiċli ħafna drabi biex takkwista aċċess għall finanzi. Aħna nippretendu l ewwel mhux jiġu daw bil-kop f'idejhom, jiġu business plan serju, ma narawhomx jien, jaraw minn nies tekniċi li qas nindaħal fil-proċess jien, jiġu evalwati bir-raqqa li dejjem napplikaw għal kull proġett, u aħna ovvjament fl-interess tagħna li daw jilqgħu jimmitjaw il-kriterji stabbiliti bejna u bejn il-bank innifsu u bejn l-IIF innifsu, il-pjaċir tagħna jkun li dal-fondi nutilizzawhom. Is-Sur Brincat esprima l-fehma illi Malta hija art fertili l idejat sostenibbli u kreattivi minħabba li qal jeżistu ħafna nies b'idejat innovattivi illi kapaċi jissarfu fi proposti konkreti.